Hi, jina Sandro Brinkat, social worker l Aġenzija Sapport. Qed nirrepreżentaw hawnhekk is-servizz ta' Sharing Lives. Sharing Lives huwa servizz fejn aħna qed nagħtu l-opportunità lil żgħażagħ b'diżabilità biex joħorġu l-potenzjal tagħhom u joruna dak li jafu li jistgħu jagħmlu huma. Il-proġett li ħankunu qed nagħmlu llum huwa proprju li qed nibnu presepju bl-affarijiet riċiklati. L-affarijiet li ħankunu qed nagħmlu eventwalment il-presepju li ħajkun qed jidher lejn l-aħħar tal-filming ħajkun qiegħed jiġi mmoti lill-entità privata fejn l-erba' żgħażagħ ħajkun qed jagħmlu erba' affarijiet differenti. Bħalissa mija għandi l-Kert Gawċi li ħajkun qed jaħdem affarijiet relatati ma' origami. Brendan ħajkun qed jurina affarijiet ħajkun qed jagħmel bir li ħajkun qed juża materjal riċiklat li sab id-dar fosthom kartun, labar tal-inxir u bott tal-landa. Ħajkonna lil Jonathan li ħajkun qed jurina kif jagħmel pasturi mill-karti, ġifieri ħajkun qed jiddiżinjahom u joħloq il-pastur u x-xena huwa. U ħajkonna Rebecca li ħadkun qed turina kif tagħmel il-background minn cards tal-miliet li huma l-istess. Ġifieri użati ħankun qed nirriċiklaw dawk il-cards u nerġgħu ntuhom ħajja mill-ġdid. Mela, nibdew minn Kert. Kert huwa dilettant tal-origami u saqsejnieh biex jagħmlilna eżempju ta' pastur li nistgħu nużaw fil-presepju. X'ta' torina Kert illum? Dik. Dak x'inhu Kert? Anġlu. Anġlu, proset. Jifieri dak qed nassumi li rajtu fuq xi klipp u x'hekk? Iva. Mela, ħatorina kif nagħmluh Kert, x'taħseb? Iva, okej. Mela, x'għandna nibdew l-ewwel? Ġifieri ħajkonna l-karti u x'hekk qed nassumi? Nitu karta. Tajjeb u. Ħaħalli fidejk biex nkun nistgħu naraw sew, mela Kert. Okej, mela. Okej. Okej. Tajjeb. Naħseb tajjeb għaddej, għat jirixxek tagħmlu sew.
Da xinu Kert ġifieri? Anġlu. Anġlu, proset. Tispjeganna kif rajtu daw biex bdejt tagħmlu eventwalment? Rajtu darba. Alright. Ġifieri inti rajtu fuq klip, sewwet nifhmek? Iva l-klip. Alright, ġifieri mbagħad għamilt bħalu bħal ma rajt fil-klip. Tajjeb, u. Issa nkun qed niltaqgħu ma' Brandon. Ħajkun qed jurina kif tagħmel bir minn affarijiet riċiklati fosthom labar tal-inxir, kartun, kollha u landa tal-preserv. Hi Brandon, kif għandna ġbin? Alright, Andrew. Mela, x'sa nagħmlu llum? Illa sa nagħmlu narikom kif tagħmlu l-bir Okay. bit-toilet paper u bil-labar. Bir-rollijiet qed nifhem sew? Ija, mbagħad nagħmlu lu ħabel u l-barmail u jiġi forma ta' biri. Kabir, alright. Nibdew x'taħseb ħaturina ftit? Narikom kif tagħmluh. Mela, tista' tispjegana jekk jogħġbok imma. Kif qegħdin taraw qegħdin naqtaw l-inqas tat-toilet paper Okay. biex issa tiġi. Kollok bżonn ejlu ngħinek ta' Brandon. Dak issa jiġi hekk l-oħra ta' nagħmluha fin-nofs, nagħmluha kollha. Issa nagħmlu l-laban magħha. U jibdew. Il-laba qed nassumi li titaqlaqhom mhux hekk ma' xulxin. Iva, dak ir-russejadu naqlawhom ħalli mbagħad nagħmlu linja hemmhekk ara. Nagħmluhom hekk mad-dawra tiegħu u jibdew jaħlu. Issa naqlawhom mill-ħadida, Kif ħanara? naqlawhom barra hekk. Biex nqalawhom hekk? Iva, u ntawhom maħluhom ma' xulxin waħda fuqha. Kum ħallhom hekk mhux isba' Brandon, naħseb. Iva hekk rajjar. Ħallu mbagħad jitatta kollu. Mbagħad nagħmlu tnej fuq. Mbagħad kemm tiġi forma ta' ħabel. Alright. Mela, nibdew bil-kolla. Nagħmel dak il-kollha waħħal int ħanara kif. Ħalli se jitatta kollu. Ħalli. Kien biex sabiħux. Ejja mela. Ma issa kemm nistennew jinxef jekk nistgħu naraw minn quddiem the end result ikun kollu maqut. U issa ħansejħu lil Kert biex jitlaħdejna ħalli nkun nistgħu naraw dak li għamilna s'issa bl-affarijiet riċiklati. Kert? Tajjeb, u. Tajjeb. Dik x'inhi Kert? Dak. Presep. Dan huwa presepju li diġà għamilt qed ngħidu, ġifieri? Iva. Tajjeb, proset. Nistgħu ndawru ftit biex jaraħ kulħadd. Żommu int Kert? Mela, dawn huma l-istess kif qed ngħidu hekk origami bil-karti sewwa. Tajjeb, u. Da presepju ieħor qed ngħidu sewwa. Tajjeb, u. Proset. Ġifieri l-istess presepju ieħor mill-karti u affarijiet riċiklati. Mela, grazzi lilkom it-tnejn, Kert u Brandon. U issa nkun qed nintaqgħu ma' Jonathan fejn ħajkun qed jurina kif tagħmel pastur minn affarijiet riċiklati l-istess, minn rollijiet ta' toilet paper kif ukoll karti u kif ħajkun qed jiddiżinja u jagħmel huwa dan il-pastur. Hello Jonathan, mela, kif konna qed ngħidu llum ħadkun qed turina kif nagħmlu pastur u x'hekk Ġon? Ekku. Ġifieri x'inhi l-idea tiegħek issa? Kif ħadkun qed taħdemha? L-idea tiegħi li ħanamel forma, ġifieri forma ta' pastur, bħala raj, u hekk. Tista' tibda ma' ġifieri hekk li ħadd qed tiddiżinjaha sewwa qed nifhem. Ekku.
Ġifieri ħadpenġa fuq karta? Ekku. Alright, un x'inhu l-proċess ta' wara? Mbagħad il-proċess ta' wara li mbagħad ħanamlu fuq nisbaw mbagħad Alright. nisbaw bil-kulum mbagħad inqasqsu nagħmlu mbagħad bħala pastor bil-wieqfa ġifieri, da ħajkun bil-wieqfa. Ħanamlu Ġifieri dan l-istess wieħed bħalma għamilt sewwa fuq il-preċepju misfel u ġej. Ekku, da ħajkun eżatt ġifieri hekk ħajkun ġifieri bħal ta' misfel. Ġifieri. Mhux ta' tkun tagħmlilna ġifieri issa? Da, ħankun qed nagħmel bħal rajjek. Ħajkun qiegħed nagħmlu bil-bastun, mbagħad nagħmlu naċa ħdief. Ġifieri tkollok minn moħħok qed tivventa Jonathan. Ejja, minn moħħi hawn. Jiġifieri bla kollox dal-ħin hawn realtà. Ġifieri da mhux ġi ġamil qabel ngħidu. Le. Issa x'imiss issa? X'inhu l-proċess? Issa, jitmissik jiġifieri nbiġġu bil-kulur mbagħad intuħ il-kulur. Daw ġifieri nħobb nuża ħafna kuluri tax-xema u hekk daw hekk nħobb nuża ħafna daw it-tip ta' kuluri għax hekk jogħġbuni ħafna. Aktar fl-aħmar hekk. Issa proċess ta' wara li nqasqsu il-pasta. Daw mbagħad kif inqasqsuh x'inhu ikun les inqasqsuh. U nwarru waħluh mal tat-toilet paper. Issa mbagħad nwaħlu hawnhekk, tara? Ħadd użaħħa bħala stand ġifieri. Mela, issa nawġulu minn taħt ukoll. U nwaħlu hekk, tara? Nistgħu nfur kollox hekk. Ejja jkun.
Derkuf tiġu. Ejja mela. Inwaħlu hekk tara biex hu mbagħad fil-presepju jidher bil-wiefa. Proset. U da kollu ġifieri minn affarijiet li sibt. Daw kollha affarijiet mbagħad riċiklati li nsib. Ġifieri mill affarijiet li sibt id-dar. Mela, le, mela. Per-każhom qassijiet u Il-karti. karti, rolijiet ta' toilet paper, Proset. karti li tkun ħatarmi, rolijiet ta' toilet paper u affarijiet hekk Okay. li praso da tkun Ġifieri minflok ramewhom żammejt iż-żomument Hekk. u tikkrea xi ħaġa differenti Nikkrea bihom. xi ħaġa hija. Nħobb nagħmel jien. Proset, Jonathan. Ejja. Meta mbagħad jiġi fil-presepju jkun Eżatt, jitwaħħal. Tajjeb. Proset, issa flimkien nilqgħu ukoll il-Rebecca fejn tkun qed turina kif ħanamlu il-background għal-presepju stess. Hello, Rebecca. Hello, X'san kunu qed nagħmlu aħna llum? hawnhekk illum ħadkunu qed taraw kif ħanamel ix-xena ta' wara tal-presepju. X'xena il-background ġifieri qed nifhmek sew? Iva. Sewwa. Bil-kartolini irriċiklati. Tajjeb, proset. Issa hawnhekk għandi l-kartolini, daw ħa naqtaħħom u waħħalhom fuq il-kartuna. All right. Ġifieri daw kollha ġifieri cards antiki qed nifhmek sew, ġifieri li forsi ġbart matul is-snin. Ija. Okay. Tagħhom u twaħħalhom bħala Eżatt. background. Eżatt. Tajjeb, proset. Biex infakru ftit, lan qisu ta' da kollu li konna qed nagħmlu sewwa huwa kollu biex nużaw materjal li diġà nkunu użajna fil-passat, fis-sens kif sewwa qaltilna Rebecca dawn huma kollha affarijiet li ġabet magħha mid-dar li fil-passat kienu diġà ntużaw u li minflok intremew qed jerġgħu jintużaw u qed jerġgħu jingħataw ħajja ġdida. L-istess kif urina Jonathan, l-istess kif urina Brendan. Daw huma kollha materjali li eventwalment kienu ħajintremew. Bħal rolli ta' toilet paper, pereżempju, il-karti riċiklati li nkunu ntużaw fl-uffiċċju u minflok intremew Jonathan moġbu joħloq pastur bijom, pereżempju. Il-labar tal-inxir li kienu nkisrin u Brendan użaħħom biex orina kif tagħmel il-bir. Huma kollha materjali li minflok qed narmuhom qed nsibu t-tinjużu għalihom biex eventwalment nikkreaw xi ħaġa differenti, xi ħaġa innovattiva, xi ħaġa oriġinali bihom. L-istess hawnhekk qed naraw il-Rebecca li qed taqta' l-cards u eventwalment ħankunu qed narawhom ukoll fuq il-presepju. Sewwa? Din l-idea tiegħek, Rebecca, ġieli kont użajtha fil-passat? Le, bħala idea tal-presepju jiena qabel ma kontx naf kif tagħmlu. U mill-esperjenza tal-grupp tallimt kif isir presepju. Ġifieri dik kienet l-ewwel darba, l-ewwel esperjenza tiegħek biex tikkrea xi ħaġa simili qed nifhmek sew? Iva. Okej. U kif ħassejtek taħdem ma' tim li xi ħaġa ġdida għalik? Tallimt ħafna affarijiet ġodda, kienet esperjenza pożittiva u ltqajt ma' nies ġodda u ħadd ħafna pjaċir. Tajjeb, proset. Proset u grazzi. Grazzi. Bħala finali issa nistgħu naraw il-proġett maqut, ġifieri l-attivitajiet li għamlu l-erba' parteċipanti tagħna Kurt, Brendan, Jonathan u Rebecca. Il-prodott maqut, prodott lest, presepju magħmul minn affarijiet riċiklati, ġifieri fuq dinna nistgħu naraw il-bir li ġentilment kien orina Brendan kif nagħmluh mill-labar tal-inxir u materjal użat fil-kċina, mir-rolli u l-pasturi magħmuli mill-rolli ta' toilet paper hawnhekk li għadu kemm orina Jonathan.
Ix-xena kif qed naraw tal-magħmula minn kartolin riċiklati u materjal ieħor li jinsibu d-dar li forsi ntuża fil-passat, kif ukoll finalment ħanpoġġu lill-anġlu postu fuq l-ar, ġifieri magħmul mill-origami ta' kert. Aħna bħala staff min-naħa tal-Aġenzija Sapport inħeġġu biex kemm jista' jkun materjali li nużaw li nistgħu nerġgħu nużawhom, ġifieri speċjalment aħna nlaħnu fl-uffiċini, nies mid-dar, ġifieri affarijiet minflok narmuhom kemm jista' jkun nerġgħu nippruvaw insibu it-tieni użu għalihom forsi mhux fl-użu propju tagħhom imma f'affarijiet li jistgħu jerġgħu jiġu kreati kif propju ħbib tagħna hawnhekk korewna mill-affarijiet li għandna preżentati hawnhekk. Slim u grazzi.